Il-kumpanija Enemed sottomiet applikazzjoni għand il-MEPA sabiex tikseb il-permessi meħtieġa għall-għeluq u żarmar tat-tankijiet tal-ħażna tal-fjuwil f'Bir Żebbuġa. B'hekk miex jiġmielu l-proċess biex tingħalaq il-faċilità ta' ħażna tal-fjuwil imsejħa 31 ta' Marzu. L-Enemed ġiet stabbilita s-sena li għaddiet biex tieħu f'idejha l-operat tas-sezzjoni tal-Enemalta inkarigat mix-xiri ta' fjuwil. La darba l-proċess tal-għeluq tal-faċilità jkun lest ikun pass kbir il-qudiem għan-nofsinhar ta' Malta. Amministrazzjoni preċedenti naqset milli tagħlaq il-maħżen tal-fjuwil f'Bir Żebbuġa. Il-proposti ta' Gvern Nazzjonalista għal bini ta' 8 tankijiet f'Ħal Sabtan u qrib l-Emkast f'Kordin kienu irrifjutati mill-MEPA u għalhekk l-idea li tankijiet ta' Bir Żebbuġa jitneħħew kienet ġiet abbandunata għal kollox għad-detriment tar-residenti. Kien dan il-gvern li permezz ta' miżuri liħa seta' jibda l-proċess biex jagħlaq dan il-post. Bħala alternattiva l-imħażen taħt l-art f'Ħal Sabtan se jiġu rinnovati b'miżuri aħjar tas-sigurtà. Filwaqt li qabel kienu jinkrew lil terzi persuni, issa se jibdew jintużaw biex jiġu maħżuna prodotti tal-Enemed bil-kumpanija tassigura li se tintuża infrastruttura diġà eżistenti u għalhekk ma ssirx ħsara jew modifikazzjonijiet kbar lill-ambjent tal-madwar. Dan il-pass qed jittieħed flimkien ma' inizjattivi oħra għal ġid tan-nofsinhar tal-pajjiż, fosthom l-għeluq tal-impjant tal-Marsa li ilu mwiegħed kwart ta' seklu, l-għeluq ta' parti mill-impjant ta' Dellimara u tneħħija taċ-ċumnija l-kbira fi żmien illi ġej.